Il-kultura tal-Maltin u l-Lawċin hija bbażata fuq il-valur tal-ħajja kemm dawk ċkejknin kif ukoll tal-anzjani fis-soċjetà. Dan kien il-messaġġ ta' jum il-Milied tal-Arċisqof ta' Malta, Monsinjur Charles Scicluna. L-Arċisqof Scicluna awgura lil poplu jkompli jossi d-don tal-ħajja dik li tibda mit-tnissilu u li tikber fil-ġuf tal-om. Żied jgħid li l-bniedem m'għandu xi ħares biss lejn il-ħajja matul is-snin. Kemm ħaġa sabiħa li aħna konkretament mhux biss inħarsu l-ħajja matul is-snin, li nożżu l-preżenza tal-anzjani tagħna u nieħdu ħsieb li jkollhom il-mument sabiħ ta' xjuħija b'dinjità, imma wkoll li nibqgħu nożżu t-tarbija fil-ġuf ta' omma. L-Arċisqof Charles Scicluna qal li t-tarbija ta' Betlem għandha tfakkar lil kull wieħed waħda minnha fil-ħemda tal-paċi li ssir permezz tar-rikonċiljazzjoni u l-għaqda bejn kulħadd. It-tarbija ta' Betlem tfakkarna fil-ħemda tal-paċi tal-għoża. Dak il-paċi li ġej mir-rikonċiljazzjoni bejnietna, mill-maħfra li jagħtina l-mulej kontinwament, mill-għaqda u l-għoża li jixtieq li jkun hemm bejn wieħed u l-ieħor. L-Arċisqof Scicluna qal li l-fidi tal-insara għandha diversi mistoqsijiet għall-għaġġ fundamentali tal-bniedem li qiegħda f'dik it-tarbija ċkejkna u vulnerabbli li qed tappella biex nisimgħuha. L-Arċisqof Scicluna qal li l-mulej jibqa' jħenna l-proxmu anke meta l-bniedem jitbiet minnu u jgħid li għandna niftakru f'dawn in-nies permezz tat-talba Sinjur Alla jien għandi bżonnok. Scicluna kompla l-messaġġ tiegħu għal dawn il-festi billi qal li t-tarbija ta' Betlem qed tistieden lil kulħadd biex jagħmel riflessjoni fuq ħajjitna filwaqt li jfakkarna fil-valur tal-ħajja. Qal ukoll li f'dawn iż-żminijiet huwa sabiħ li mhux niftakru biss fir-rigali iżda fil-paċi bejn xulxin. Kemm ħaġa qaddisa li fil-Milied waqt li qed nagħtu rigali speċjali lil xulxin, nifhmu li Alla sar bniedem biex aħna nsibu u nibqgħu ngħixu fid-dinjità, li nirrispettaw id-dinjità ta' xulxin, li naħfru lil xulxin, li ngħixu flimkien fil-paċi. L-Arċisqof Scicluna temm il-messaġġ tiegħu għal dawn il-festi billi ta' l-awgurju tiegħu. Insellem ukoll lill-emigranti kollha Maltin li qed isegwuna, li residenti kollha f'istituzzjonijiet, fid-djar u anke lill-familji kollha Maltin u Lawċin. U waqt li nitlob fuqna l-koll il-barka tal-mulej, nawguralkom mill-qalb Milied tas-sewħieni, mimli barka u għoża. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.